Fl-aħħar sigħat ma ġew irreġistrati l-ebda każi ġodda ta' COVID-19 fil-waqt li fortunatament ma kien hemm l-ebda vittma oħra, bit-total ta' vittmi f'pajjiżna jibqa' 420. Min-naħa l-oħra jibqa' mhux ċar kif qed ikun stabbilit li persuna fieqet mill-virus, hekk kif m'għadux obbligatorju li wieħed jagħmel swab test wara ġimagħtejn minn meta jkun irriżulta pożittiv. Fid-dawl ta' dawn iċ-ċifri, il-każi attivi issa niżlu għal 28. Dan wara li mill-bidu ta' din il-pandemija kienu rreġistrati 30,606 każ pożittiv, 30,158 huma stmati li fihom. Sa dan it-tant, skont l-aħħar aġġornament mill-awtoritajiet tas-saħħa fuq Facebook, sas-Sibt kienu kważi 310,000 persuna li ġew imlaqma b'mod sħiħ. Fl-istess waqt l-awtoritajiet tas-saħħa jibqgħu jisħu l-importanza li tinżamm id-distanza soċjali fil-waqt li tintlibes il-maskra fil-pubbliku, anke jekk wieħed ikun imlaqqam b'mod sħiħ għal kontra dan il-virus.